Kif l-intelligenza artifiċjali qed tbiddel l-ekonomiji globali u l-governanza, Malta tenni sieħa tagħha l-żvilupp responsabbli u użu etiku tal-intelligenza artifiċjali. Aċċenna dan id-Deputat Prim Ministru Ministru għall-Affarijiet Barranin u Turiżmu Ian Burch, kif irrappreżenta lil Malta fl-Artificial Intelligence Action Summit f'Pariġi. Hawnhekk mexxejja tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea u esponenti ewlenin tal-industrija kellhom diskussjonijiet għoljin dwar ir-regolamentazzjoni tal-AI, l-implikazzjonijiet ġeopolitiċi ta' din it-teknoloġija kif ukoll l-istrateġija tal-Ewropa dwar l-innovazzjoni. Fil-fatt, id-Deputat Prim Ministru Burch ħasem flaqa għolja mmexxija mill-President Franċiż Emmanuel Macron, flimkien mal-mexxejja tal-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea u rappreżentanti tal-industrija tat-teknoloġija. Malta tenniet l-impenn tagħha lejn politika dwar l-AI msejsa fuq it-trasparenza, il-kontabilità u l-inklusività, filwaqt li saħqet li l-AI jeħtieġ tavvanza id fit ma' responsabilità soċjali u ambjentali. Impatt mhux biss fuq id-dinja diġitali, imma impatt fuq l-ekonomiji, fuq il-kwalità ta' ħajja, impatt fuq l-enerġija, impatt fuq l-impjiegi. U għal daqstant l-importanza li l-Ewropa tkun kompetittiva, tkun qiegħda tirkupra f'din il-ġirja, speċjalment fil-konfront ta' kontinenti oħrajn bħal Amerika u Ċina, u fl-istess ħin imma f'dak kollu li nagħmlu nżommu l-bniedem fiċ-ċentru tad-deċiżjonijiet tagħna. Dr. Burch kompla jgħid li permezz tal-inizjattiva European Digital Innovation Hubs, Malta b'mod attiv qed tħeġġeġ biex aktar negozji żaru medji jużaw l-AI biex isaħħu l-kompetittività u l-ħiliet tagħhom fl-ekonomija diġitali.